Il-bajja ta' dwejra magħrufa mad-dinja kollha żbuħija naturali u l-importanza xjentifika tagħha illum qed taffaċċja teddida li ħafna qed iqisu bħala tradiment lejn il-konverżazzjoni. 10 NGOs ambjentali fosthom BirdLife Malta, Din l-Art Ħelwa u l-Moviment Graffiti ikkundannaw abbozz liġi mressaq mill-Gvern, sitwazzjoni deskritta bħala waħda inaċċettabbli, każ klassiku ta' daħk fil-wiċċ. Il-qarba tal-kontroversja tinsab fil-proposta li jkun permezz dawl artifiċjali fid-dwejra ta' nofs il-lejl. Għalkemm fuq il-karta dan jidher bħala regolament l-NGOs qed iwissu li din hija biss legalizzazzjoni ta' abbużi li diġà jeżistu. Huma qalu li dan imur direttament kontra l-pjan lokali ta' Għawdex u Kemmuna li b'mod ċar jistipula li d-dwejra għandha tibqa' Dark Sky Heritage Area post fejn id-dlam għandu jiddomina. Ħafna qed jinsistu li l-impatt mhuwiex biss estetiku, fil-fatt l-Assoċjazzjoni Astronomika ta' Malta fis-stqarrija saħqet li d-dlam mhuwiex negozjabbli għall-astronomi u x-xjenzati. Id-dlam totali huwa essenzjali għar-riċerka. L-NGOs min-naħa tagħhom insistew li l-mod kif qed jitmexxa dan il-proċess ma jiffukax fuq id-dialogu miftuħ u bbażat fuq ix-xjenza. Laqdiet appellaw direttament lil Mirjam Dalli u Clint Camilleri biex ibidlu d-direzzjoni u jipproteġu d-dwejra u ma sejħu lill-pubbliku biex jibgħat l-oġġezzjonijiet għal dawn ir-regolamenti l-ġodda sa 3 ta' Marzu li ġej.